L-aħħar lejl tas-sena huwa sinonimu maċ-ċelebrazzjonijiet u allura il-konsum tal-alkoħol. F'dan il-lejl bħal diversi ġranet oħra fis-sena, il-Korp tal-Pulizija flimkien ma' forzi dixxiplinati oħrajn f'pajjiżna jagħmlu diversi ispezzjonijiet biex jassiguraw is-sigurtà fit-toroq. One News itkellem ma' Nikola Zvella, spettur fit-taqsima tat-traffiku tal-Pulizija dwar it-test tal-breathalyzer. Spjega kif meta persuna titwaqqaf fit-triq fuq suspett li qed issuq taħt l-effett tax-xorb, isirilha t-test tal-breathalyzer. Xufiera differenti għandhom limiti differenti ta' alkohol li jistgħu jikkonsmaw. Skont il-liġi ma jistax jaqbess 22 mikrogramma kull 100 millilitru ta' nifs. Issa dak huma l-persuni li jsuqu karozza normali li niftehmu aħna normali. Mbagħad għandek dawk il-persuni li jġorru passiġġieri bi ħlas. Bħalma ngħidu huma tal-linja, li huma taxis, li huma karozzi li tħallas biex inti tikri, dak huwa zero. Dak ma jistax jimmarka il-breathalyzer biex kun jista' jsuq. Mbagħad għandek dawk il-vetturi kummerċjali u dawk il-persuni li jinstabu taħt liċenzja bi probation. U dak huwa 9 micrograms. It-test tal-breathalyzer iġib miegħu pena ta' priġunerija u allura jitqies bħala reat kriminali li jġib miegħu ċertu drittijiet. Qabel ma inti tingħata l-ebda drittijiet, tingħata dritt li tista' titkellem ma' avukat tal-fiduċja tiegħek. Tista' tiġdu jew inkella titkellem mal-avukat tal-fiduċja tiegħek. Wara jingħata dak id-dritt, inti ngħata drittijiet relatati mal-breathalyzer fejn fosthom wieħed minnhom huwa għandek l-opportunità li inti tirrifjuta li tagħmlu. Biss ovvjament dik tinġib bi prova fil-qorti kontrik li inti ċħadd li tagħmel il-breathalyzer. It-test isir wara li jiddaħħlu d-dettalji tal-persuna u tal-vettura fl-apparat tal-breathalyzer. Wara li l-persuna tonfoħ fi-stro, joħroġ ir-riżultat u tiġi printjata rċevuta bħala prova. L-ispettur spjegalna x'jiġri jekk persuna taqbes il-limitu permessibbli bil-liġi tax-xorb ikkun smat. Once li qabeż dak il-limitu skont kif huma l-limiti, il-persuna ma titħallix is-suq. Ovvjament, l-aħna qabanna l-persuna li qed issuq taħt l-influenza tax-xorb ma nistax tħalli l-pulizija stess li tinstaq din il-vettura. Bekk il-vettura jew tiġi towjata mis-sit stess, jew inkella tinstaq minn persuna li mhux taħt l-influenza tal-alkoħol. U bekk imbagħad il-persuna tiġi informata li ħajħorġu akkużi kontrih fil-qorti. L-ispettur spjegalna wkoll li limitu qiegħed hemm għal kulħadd, imma l-alkoħol mhux lil kulħadd jaffettwa l-istess u hemm diversi fatturi li jistgħu jaffettwaw ir-riżultat tat-test bħal piż u tul tal-persuna jekk tkun xorbot fuq stonku vojt u l-ħin ta' meta ġie kkun smat ix-xorb. M'hemm ħadd li jista' jgħid jiena nista' nieħu żewġ drinks 3, 4, 5. Kull persuna tirreaġixxi differenti għall-ammont ta' xorb li tixrob. Allura aħna dejjem nibbażaw ruħna fuq il-riżultat li joħroġ il-breathalyzer. L-ispettur kellu appell iskjett brabta ma' ċelebrazzjonijiet tal-lejlet l-ewwel tas-sena. Ovvjament ħan nagħmlu spezzjonijiet, bħalma nagħmlu kull sena bħalma nagħmlu ħafna drabi u dis-sena ħanżiduhom. Aħna nappellaw li min ħajjixrob ma jsuqx. U importanti ħafna biex innaqsu l-inċidenti li għandna fit-toroq Maltin.